oħra il-toroq u l-pjazzett tal-Belt Valletta se jkunu qed jiżżejnu għal żmien il-miliet u l-komunità kummerċjali se tkun qed tagħmel dak kollu possibbli biex l-esperjenza ta' dawk kollha li jżuru l-kapitali Maltija tkun waħda sigura u bżamma totali mal-meżuri restrittivi marbuta mal-pandemija. Sabiex ikun mejjun il-kummerċ fil-ġimgħat tal-festi, il-car park tal-MCP se jkun qed joffri parkeġġ b'xejn bejn it-8 u l-31 ta' Diċembru. U l-ħwienet x'aktar x'jestendu l-ħinijiet tal-ftuħ tagħhom sabiex ma jinġamawx ħafna nies f'ħinijiet ristretti. Dakinhar tas-27 ta' Novembru, meta mistennija jkun hemm offerti speċjali fil-ħwienet għal Black Friday, ukoll se jkun hemm parkeġġ b'xejn fl-MCP. U dim il-bini tal-Parlament se tintrama siġra kbira tal-miliet b'differenza u l-pjazzett prinċipali se jkunu mżejna u mhix awla bidwal tal-miliet fil-waqt li se jkun hemm preseppju armat fi Pjazza de Vallet u projezzjoni fuq tliet faċċati fi Pjazza San George. Id-dwal fil-Belt Valletta se jinxtellu nhar l-20 ta' Novembru. Il-komunità kummerċjali tal-Belt Valletta qed tittama li fil-ġimgħat li ġejjin il-poplu jidħol il-Belt Kapitali bħalma jagħmel ta' kull sena biex igawdi mill-atmosfera sabiħa tal-festi u jgħin l-ekonomija tal-pajjiż f'dan iż-żmien ta' sfida.